Il-Prim Ministru Robert Abela qal li malli tidħol fis-seħħ riforma tal-appelli dwar il-permessi tal-iżvilupp sa tissaħħaħ il-qagħda bejn min joġġezzjona u min ikollu l-permess ta' żvilupp fosthom familji innoċenti. Intervistat fuq One Television, il-Prim Ministru Abela spjega li b'din ir-riforma sakemm jinqata' l-appell ma jista' jibda żvilupp għax il-permess sa jibda jiġi sospiż. Qal li r-riforma sejset fuq realtajiet li ltaqa' magħhom ta' kuljum man-nies u sostna li minkejja li jaf li kienet sa tkun kontroversjali. Il-Gvern quddiem min moħħu biex jaġġorna l-tajjel tas-sajf. B'kuraġġ ma xeħedx taħt it-tapit iżda mexxija l qudiem. Dr. Abela spjega li bil-liġi li daħħal il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern mal-ħruġ tal-permess seta' jibda x-xogħol mill-għada, anke jekk isir appell quddiem it-Tribunal jew il-Qorti tal-Appell. Spjega li bir-riforma l-appell quddiem it-Tribunal ta' Reviżjoni tal-Ambjent u l-Ippjanar irid jinqata' f'5 xhur li jistgħu jiġu estiżi b'xahar. F'każ ta' appell mid-deċiżjoni ta' Tribunal, il-Qorti tal-Appell trid taqta' l-appell f'4 xhur li wkoll jistgħu jiġu estiżi b'xahar. Dwar emendi marbuta mal-legalitajiet fil-qasam tal-iżvilupp li jmorru lura xieren ta' snin, Dr. Abela ħabbar li l-iskema ta' regolarizzazzjoni tal-2016 sa tiġi estiża l min għandu proprjetà li ilha żviluppat aktar minn 30 sena. Spjega li l-awtorità għandha mawwiċċa mal-5,000 avviż ta' nfurzar li jakkumulaw tul is-snin. Qal li bir-riforma kull persuna bi żvilupp illegali li nbena qabel l-1994 tista' tirregolah waqt l-iżvilupp li sar wara u twettaq sas-sena li għaddiet jista' jikseb konċessjoni fuqu. Madankollu issa li l-ħlas għalihom mhux sa jkun żgħir, tant li l-prezz biex tiġi regolarizzata dar żgħira ta' 250 metru kwadru sa jkun ta' 300,000 euro, waqt li min imur għall-konċessjoni jrid iħallas 150,000 euro. Għamilha ċara li l-konċessjoni ma tagħtix id-dritt li l-proprjetà terġa' tiġi żviluppata. Dr. Abela qal li dawn il-flus sa jiġu investiti fi proġetti ambjentali u li huma ta' fejda s-soċjetà. Dwar l-emendi li ressaq il-Gvern favur aktar enforzar u effiċjenza fil-ġbir tat-taxxi, il-Prim Ministru qal li sa jiddaħħal qafas għal ħlas ta' obbligi fiskali barra l-qorti li sa jgawdi minnu l-pajjiż għax sa jkompli jirkupra flus dovuti lilu. Spjega li persuni u kumpaniji sa jintalbu jersqu l-qudiem u jirregolaw ruhom permezz ta' ftehim mal-Kummissarju tat-Taxxa flimkien ma' pennali addizzjonali li jvarjaw minn 10,000 euro sa miljun euro. Dr. Abela mela ċara li dawn ma joddux għal attività kriminali iżda evażjoni ta' taxxa u nuqqasijiet oħra. Dwar it-tax cut li daħlet fis-seħħ din is-sena, il-Prim Ministru qal li studju tal-Bank Ċentrali wera li din ħallit 168 miljun euro fil-bwiet tal-familji, 28 miljun euro aktar minn dak imbassar.